wara li Giuseppi u Marija għal ilhom iż-żmien għal purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, ħadu lil Ġesu Ġerusalemm biex jippreżentawh lil mulej, kif hemm miktub fil-liġi tal-mulej li kull tifel li jitwieled l-ewwel jiġi ikkonsagrat lil mulej u biex joffru b'sagrifiċċju par gamiem jew żewġ bċiċen kif jingħatu wkoll fil-liġi tal-mulej. F'Ġerusalemm kien hemm wieħed jismu Xmun, raġel ġust u tajjeb, li kien jistenna il-faraġ ta' Iżrael u li kellu l-Ispirtu Santu fuqu. L-Ispirtu Santu kien nebħu li ma kienx se jara l-mewt qabel ma jara il-Messija tal-mulej. Marmela fit-tempju imqamqal mill-Ispirtu u x'kien il-ġenituri daħlu bit-tarbija Ġesu biex jagħmlulu dak li kienet trid il-liġi. Huwa laqgħu fuq dirajh birek lill-Alla u qal: issa usit tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-sliem skont kemmtek, għaliex għajnej jaraw is-salvazzjoni tiegħek li jien ħejjejt għall popli kollha, dawl biex idawwal il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru u ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun berikom u qal lill-ommu Marija: ara, dan se jġib il-waqa u l-qawmin ta' ħafna f'Iżrael, se jkun sinjal li meruħ. U inti wkoll sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. Kien hemm ukoll waħda profetessa, Anna bint Fanuel, mit-tribu ta' Aser. Kienet imdaħla ħafna fiż-żmien, wara xbubita kienet għamlet 7 snin miż-żewġa u imbagħad romlot. Sa ma kellha 84 sena ma kienet titwarrab qatt mit-tempju, lejl u nar taqdi lill-Alla fis-sawm u t-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet trott tħar lill-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma' daw kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalemm. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej, reġgħu lura lejn il-Galilija fil-belt tagħhom ta' Nażaret. U t-tifel baqa' jikber u jissaħħaħ mimli bil-erf u l-grazzja ta' Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Inti tħalli li ħajtek tkun immexxija mill-Ispirtu Santu. Xmun kien raġel ġust lejn l-oħrajn u divot lejn Alla. Huwa laqa bil-ferħ il-missjoni li Alla sejjaħlu biex iwettaq, li kienet tikkonsisti b'talb mimli fervur u paċenzja kbira li jistenna il-weda ta' Alla. Il-ħajja kollha tiegħu kienet immexxija mill-Ispirtu Santu. Kien jinstab dejjem fit-tempju jitlob u jqim lill-Alla bl-umiltà u jistenna bil-fidi dak il-jum li fih Alla kien se jfarraġ lill-poplu tiegħu. Fil-waqt li l-ġranet u x-xhur saru snin u qatt ma tilef it-tama, meta Giuseppi u Marija ippreżentaw lit-tarbija Ġesu fit-tempju, Xmun immedjatament għaraf il-preżenza tal-mulej fit-tempju tiegħu. Bl-għajnejn tal-fidi huwa raf Ġesu it-twettiq tal-profezziji messjaniċi kollha, it-twettiq tat-tamiet kollha u tat-talb tal-poplu ta' Iżrael. Ispirat bl-Ispirtu Santu huwa profetizza li Ġesu huwa id-dawl tal-ġnus. Dan għaliex Ġesu ma ġiex biss bħala dawl u salvazzjoni
għal poplu ta' Iżrael, iżda għan nazzjonijiet kollha. Ġesu huwa t-tempju l-ġdid. Fit-Testament il-Qadim, Alla jimmanifesta l-preżenza tiegħu fi sħaba matul il-ġurnata u f'kolonna tan-nar matul il-lejl biex hu jiggwida lil poplu tiegħu li kienu fid-deżert. Il-preżenza ta' Alla kienet b'mod viżibbli tiġi tagħmmar fuq l-arka u fit-tabernaklu. Meta imbena l-ewwel tempju f'Ġerusalemm, il-glorja ta' Alla marret toqgħod fuqu. Wara li l-ewwel tempju kien distrutt, Eżekjel ra il-glorja ta' Alla titlaq minn dak il-post. Imma Alla wiegħed ġurnata li fija kien se jiġi bi glorja akbar. Din il-weda seħħet meta ir-Re tal-Glorja innifsu ġi fit-tempju tiegħu. Permezz tal-miġja ta' Ġesu fid-dinja bħala bniedem u permezz tas-salvazzjoni li hu kisbinna bil-mewt u l-qawmien tiegħu għal-ħajja, aħna sirna l-koll tempji tal-Ispiritu Santu. U inti taraf il-preżenza ta' Alla fik? Taraf li inti it-tempju ta' Alla u tgħix skont dan id-don kbir li Alla rrid jagħtik, li huwa dak li hu stess jammar fik? Xmun birek lil Marija u lil Ġuseppi u profetizza lil Marija dwar id-destin ta' dan it-tfajjel u s-sofferenza li hi kellha tgħaddi minħabba fih. Hemm ċertu paradoss f'dawk li huma l-imberkin tal-mulej. Marija ingħatat il-barka li tkun liben ta' Alla. Ma din il-barka hija kellha tilqa' wkoll is-sejf li kien se jinftilha qalba meta tara li l-bina imut fuq is-salib. Hi laqat mhux biss il-kuruna tal-ferħ issa wkoll is-salib tad-dulur. Imma l-ferħ tagħha ma naqas minħabba dan id-dulur għaliex patta għalih il-fidi, it-tama u l-fiduċja tagħha fil-wediet kollha ta' Alla. Ġesu wiegħed lid-dixxipli tiegħu li l-ferħ tagħhom ma joħodulhom ħadd. Dan insibuh fi Ġwanni 16 vers 22. Il-mulej jagħtina il-ferħ sopranaturali li jagħtina l-istess qawwa f'waqt mumenti ta' prova, ta' tiġrib, ta' dulur u ta' uġieħ. U inti, dan il-ferħ qiegħed tgħixu fil-preżent? Tħallih lill-Alla jagħmel dak li jogħġbu f'ħajtek? Toqgħod għall-kelma tiegħu, fidi u fiduċja? Jista' jagħti l-każ li aktar ma nikbru u aktar ma naffaċċaw diżappunti fil-ħajja, aktar il-fidi tagħna tiddajjef u nistgħu naslu wkoll li nibdew nitilfu t-tama. It-tama li kellha Anna f'Alla u fil-wedid tiegħu kibret ma' żmien. Hi qatt ma waqfet tagħti qima lill-Alla bil-fidi u titlob bit-tama. It-tama u l-fidi tagħha kienu fil-wedid ta' Alla u dak li ħeġġiġha kien id-żelu u l-fervur tagħha permezz tat-talb u tas-servizz tagħha lejn il-poplu ta' Alla. Kif nikbru fit-tama? Billi npoġġu il-fiduċja tagħna fil-wedijiet kollha li għamlilna Ġesu u billi nużaw l-istess qawwa tiegħu, il-grazzja tiegħu u l-għajnuna li jagħtina permezz tal-Ispiritu Santu. U t-tama u l-fervur tiegħek f'Alla qegħdin jikbru aktar ma inti tikber fi żmien? Mulej, għamel li t-tama tiegħi qatt ma tispiċċa.
u li l-fiduċja tiegħi fil-wedid tiegħek titqawwa dejjem iżjed. Ħeġġeġ lil qalbi bit-żelu għas-saltna tiegħek u kabbar fija imħabba lejn it-talb. Għażiża Marija, int li kont ukoll medija fit-talb u fis-servizz tiegħek lejn Alla u lejn ħutek il-bnedmin. Allimni biex jien ukoll qatt ma nieqaf infaħħar u nirringrazzja l-Alla u nistenna bil-qalb u bil-ħerqa li jseħħu il-wediet tiegħu. Amen.